tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum se nlaqqawkom mal-etimoloġija tal-kelmiet nuċċali u ingravata. Żewġ kelmiet li mhux biss huma simili fil-binja tagħhom, għax kif se naraw dalwaqt ġarbu żieda fuq quddiem mal-kelma prinċipali tagħhom, iżda huma wkoll żewġ oġġetti li l-bniedem jista' jilbes fuqu. Fil-każ tan-nuċċali biex jara aħjar, jew biex iservi tal-qoħ mix-xemx, u fil-każ tal-ingravata biex jidher aħjar. Ħallija li d-dinja qed tinqaleb ta' taħt fuq. U hawn min jilbes in-nuċċali għad-dera biss, u hawn min f'okkażjoni formali ma jilbix l-ingravata biex jidher aħjar. Imma insomma, għal uħud huwa kruċjali u jsiru parti mill-identità tal-persuna. La qed nitkellmu fuq in-nuċċalijiet, qatt irrealizzajtu kemm għandna espressjonijiet marbuta mal-għajn u l-vista. Għandu għajnejn ta' seqer, ngħidu għal min ma jaħrablu xejn u jinnota kollox. Għal min jara kbir u jġib skossikel waqt xi jikla, ngħidu li għandu għajnejn akbar minn zaqqu. Għal min jara tajjeb u fil-bot, ħafna drabi mingħajr il-bżonn ta' nuċċali tal-vista, ngħidu li għajnejh iġibu, għajnejh iwasslu, jew għajnejh jaqduh. Għal dak ir-raġel li jkun moħħu f'xi ħadd, josservah u l-ħin kollu jqislu passieħ, ngħidu li għandu għajnejh fuqu. Biex nuru li bniedem kemm ta' titwila lejn xi ħaġa, nużaw l-espressjoni ħares minn taħt il-għajn. Iżda jekk min-naħa l-oħra ikun fliħ sew, nistgħu ngħidu li jkun kielu b'għajnejh. Jekk imbagħad b'mod persistenti tibqa' tħares lejn xi ħadd jew xi ħaġa, ngħidu li ma tkunx qlajt għajnejk minn fuqu jew minn fuqha. Imxu issa naraw Dwayne Ellul x'għandu x'jgħidilna fuq l-etimoloġija tal-kelma nuċċali. M'għandix dubju li blajn tiegħu għad-dettalji żgħar se jiftħilna għajnejna fuq affarijiet interessanti. Il-kelma nuċċali għandha tifsira bażika bħal dan li għandi f'għajnejja, spectacles jew glasses li jintuża suppost biex tara aħjar, kif ikun tajjeb, jista' jkun tal-vista, tal-bogħod, tal-viċin, tax-xemx, jiġu varjetà sħiħa. Imbagħad it-tifsira ta' nuċċali tibda titwessa' ftit. Pereżempju għal meta nużawha bħala nuċċali protettiv, is-safety glasses. Imbagħad it-tifsira ta' nuċċali inwessaw ukoll b'mod figurattiv. Ġifieri nuċċali narawhom, nuċċalijiet narawhom ukoll huma l-blinkers ta' żwiemel li jużawhom biex f'ċerti attivitajiet iż-żiemel ma jitlifx il-konċentrazzjoni. Huwa wkoll mod kif tara l-ħajja in-nuċċali kif tidher fil-qawl. Kulħadd jara bin-nuċċali tiegħu, ġifieri kulħadd iqis is-sitwazzjoni tiegħu jitnaf. Tfal tal-iskola pereżempju aktarx li jħobbuh is-sajf, imma min jaħdem lek barra x-xemx ħadd kiddu allura jaf jara s-sitwazzjoni b'nuċċali ieħor. U dal-aħħar smajt ta' tintuża wkoll li għandna trakkijiet tal-irmunkar, it-tow trucks jgħidulhom tan-nuċċali. Dawn ikollhom forma kbira ta' nuċċali, isu l-qafas ta' nuċċali fihom jitfgħu ir-roti ta' quddiem tal-karozza li tkun qed tiġi rmunkata u jerfgħu jqandluha minnhom. Ovvjament tibqa' tkaxkar fuq ta' warajja. Dawk it-tow trucks jgħidulhom tow trucks tan-nuċċali. Imma x'inhi l-etimoloġija tal-kelma nuċċali? Fl-isqalli nsibuha ukkjali, mela okkjali bit-Taljan, fl-isqalli ukkjali, u f'modika qiegħda reġistrata bħala uċċali. Issa uċċali nsibuha rreġistrata f'dizzjonarju għadu manuskritt, milux li nstab, ta' Salvatore Mamo li miet fl-1918. U nsibuha uċċali. Jiġifieri hawnhekk sa uċċali wasalna, imma ngħid dik in tal-bidu. Issa hawnhekk hawn żewġ argumenti minn fejn ġiet dik in tal-bidu. Hawn min jargumenta li kellek l-artiklu mela l-sink uċċali, bdejna bil-kelma uċċali u żidnina l-artiklu.
Luċċali. U biżmien dik il-Luċċali ġarbet bitla fil-ħoss, ngħidula dissimilazzjoni u saret iktar tixbaħ lin u saret n. Mela il tal-artiklu saret n, Nuċċali. Imma hemm argument ieħor li biex nispjegawh ħajkonna bżonn nitalmu kelma jgħidula agglutinazzjoni. Mal-glu għandna x'naqsmu mal-kollha. Huwa l-proċess li bih jingħaqdu biċċiet ta' kelmiet ma' xulxin. Mela jkollok il-kelma ma', kelma arbija li tfisser ilma, u hemm aħna u bil-Malti żidnila l-artiklu. Il-ma. Biżmien il-Maltin interpretaw il-kelma sħiħa ilma bħala kelma għalija, mhux ma baqgħux jarawha bħala l-artiklu u ma, water bl-Arbi. U l-kelma ġiet ilma li nistgħu wkoll intu għall-artiklu, l-ilma. U din tiġri diversi drabi, ġifieri jekk għandek il-kelma aranċa mit-Taljan, l-artiklu bit-Taljan jiġi l-aranċa, il-Maltin fehmu l-aranċa, l-arinġa bħala biċċa waħda, u allura ħassew bżonn li jerġgħu jżidu l-artiklu. Biex ġibnija l-arinġa, tiġri pereżempju fasta wkoll li l-Maltin interpretawha bħala l-asta u ma tngħidu l-asta. Issa fejn qegħdin ngħiduha dil-ħaġa tal-agglutinazzjoni, iż-żieda tal-artiklu. Għaliex x'għandha x'taqsam man-nuċċalijiet? Għaliex hawn min jargumenta li hawnhekk għandna l-n tal-bidu, mela n u ċċali, dik in hawn min jargumenta li hija agglutinazzjoni ta' x'qed jeħel ma' uċċali. Qed jeħel l-artiklu indefinit tat-Taljan, jiġifieri uno jew un. Meta tgħid bil-Malti ngħidu wieħed raġel pereżempju. U għandna każijiet, għandna pereżempju nuġġazzu bl-isqalli li fil-Malti tiġi inġazz, kesħa kbira, allura nieħdu dik in-n. Un kwadro bit-Taljan, li bl-isqalli tiġi dik l-un inqasruha tiġi n kwatru u tiġi inkwatru. U allura bl-istess argument dak li fit-Taljan qiegħed ngħidu nirreferu għalih bħala un pajo di, un okjali, bl-isqalli ssir n uċċali u tiġi nuċċali. Xi ħaġa oħra li nilbsuha f'ġisimna iżda din id-darba mill-lon l-isfel hija l-ingravata. L-ingravata, bil-plural ingravajjet, tintlibes f'diversi okkażjonijiet u ħafna drabi meta tintlibes turi li persuna tgawdi minn ċertu livell fis-soċjetà. Tiftakruh pereżempju dak iż-żmien meta l-għalliema, il-ħaddiema tal-banek, it-tobba, in-notara, l-avukati u dawk li jaħdmu fi professjonijiet oħra kienu jilbsu l-ingravata waqt il-qadi ta' dmirhom. Anki l-qorti, l-irġiel ma kinux jidħlu mingħajrha u għada hekk sal-lum. L-ingravajjet kienu spiss jintlibsu wkoll minn nies komuni f'okkażjonijiet partikolari. Ngħidu aħna f'xi preċett, fi griżma jew f'xi tieġ tal-familja. Illum il-paġna nqalbet għaliex l-użu tal-ingravata naqas u l-ilbis casual daħħal stil ġdid fil-moda moderna u sar jittollera n-nuqqas tal-ingravajjet. Saħansitra sirna naraw anke politikanti f'attivitajiet formali mingħajrha. Sirna naraw ukoll ingravajjet pjuttost dojoq aktar milli wiesa'. Għalhekk il-baqra tinbih kollha jgħid il-Malti għax il-gosti mhux ta' kulħadd l-istess. Issa ngħidu kelmtejn fuq l-istorja tal-ingravata. Kontu tafu x'kien l-iskop oriġinali tal-ingravata? L-ewwel tip ta' ingravata kienet tintlibes mill-membri tal-leġjuni fl-Armata tal-Imperu Ruman. Din kienet tkun faxxa ta' drabb li kienet tintrabat madwar l-onq tal-leġjunarji u biha kienu jgħattu mnifsejhom meta jkun ir-riħ. Kienet isservi tal-quħ biex jipproteġu mnifsejhom mit-trabb l-aktar f'artijiet xotti fejn l-abra qatt ma kienet tkun nieqsa u spiss kienet tikkawża xi infezzjoni fil-griżmejn tal-leġjuni Rumani. L-ingravata moderna nafu l-bidu tagħha li l-gwerra twila u mifruxa mal-Ewropa li damet madwar 30 sena u li seħħet bejn l-1618
u l-1848. Fija, soldati Kroati kienu qed jaqdu l-missjoni militari tagħhom fi Franza. Fl-uniformi tagħhom, dawn is-soldati kellhom maktur imdawwar madwar onqhom, marbut b'għoqda fuq quddiem. Dan il-maktur ġibet l-attenzjoni tal-Pariġini, inkluż tas-Sultan ta' Franza r-Re Luigi XIV. Bis-saħħa tiegħu li beda jilbes dan il-maktur sofistikat tal-bizzilla fin-naħa tonqu madwar is-sena 1646, din il-moda nxterdet u saret sinonima mal-aristokrazija u n-nobli ta' Franza kollha. Minn hawn, il-moda ta' faxxa drab madwar l-onq komplet tinfirex mal-alta soċjetà tal-Ewropa kollha u bdejna naraw ingravajjiet ta' stili u materjali differenti li maż-żmien komplew jinbidlu biex wasalna għal dawk li nafu bihom illum. Tlaqna nisimgħu lil Lorenz de Guara ikellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma ingravata. Tiskanta kemm għandha storja interessanti din in-naqra ta' faxxa drab li għadna nilbsuha sal-lum. Ingravata hija dik l-istrixxa drab li tintlibes madwar l-onq taħt il-kullar tal-qmis, mbagħad tintrabat boqda fuq quddiem u titħalla tinżel l-isfel. Dina nilbsuha l-iktar f'okkażjonijiet formali, tiġijiet, l-iskola, funerali u l-bqija. Issa il-Malti bena l-kelma ingravata fuq it-Taljan inkravatta li tfisser bil-kravatta. Bissa hawnhekk naraw li seħħew 3 proċessi lingwistiċi. L-ewwel proċess dik il-prepożizzjoni in fit-Taljan twaħdet mal-kelma prinċipali, mal-kelma kravatta, imbagħad seħħew żewġ proċessi fonoloġiċi. L-ewwel wieħed huwa li dak il-ħoss k tleħħen u sar g u kien hemm imbagħad tnaqqis tar-rinforz tal-konsonanti t. Fil-fatt fil-Malti din il-konsonanti f'din il-kelma ma tinħass b'saħħetha, ma tinħass doppja. Issa jidher li l-kelma kravatt jew kravatta ġejja mill-kelma Kroata jew Kroatta. U r-raġuni hija li din it-tip ta' skarf kienet tintlibes mis-soldati merċenarji Kroati li kienu fi Franza fis-seklu 17. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet